Fl-impenn tiegħu biex f'pajjiżna jkun hawn konsensus nazzjonali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se jkun qed jindirizza laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Dan wara li kiteb ittra liċ-Chairman tal-Kunsill James Purcell fejn talbu biex jiltaqgħu jindirizza lill-imsieħba soċjali. Din it-talba ntlaqat bil-laqgħa se tinżamm l-4 kmieni wara nofsinhar. Bernard Grech ilu jinsisti li l-partit immexxi minnu għandu jkompli joffri li tal-għajnuna tant li riċentement ippropona task force nazzjonali biex flimkien naqbdu triq il-qudiem. Għaldaqstant fl-ittra tiegħu u fakkar kif ir-riżultat tal-FATF li ra l pajjiżna jitpoġġa fil-grey list jitlob diskussjoni wiesa u strutturata li tinvolvi lill-imsieħba soċjali kollha b'mod li jkunu identifikati aħjar ir-raġunijiet li waslu għal dan ir-riżultat, iżda wkoll l-impatt tiegħu fuq in-negozju, l-ekonomija u x-xogħol. U tenna li jemmen bisħieħ fir-rwol tal-MCSD bħala l-forum ewlieni fejn issir din it-tip ta' diskussjoni. Għaldaqstant jemmen li b'din l-okkażjoni il-Partit Nazzjonalista ikun jista' jirfina l-ħidma tiegħu bil-veduti tal-korpi kostitwiti. L-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista bris il-konsensus nazzjonali mill-ewwel sab l-appoġġ ta' diversi msieħba soċjali. Dan fil-waqt li Bernard Grech qed ikompli jtenni l-appell lill-Prim Ministru Robert Abela biex ma jibqax jissupervja iżda jibda jaġixxi fl-interess nazzjonali.